Baqa jinżamm arrestat ir-raġel ta' 28 sena mill-Kosta tal-Lavorju li jinsab mixli li faga li s-sieħba tiegħu Marija Lourdes Aġus f'Settembru li għadda f'Raħa Ġdid. Waqt li komplit tinstema l-kumpilazzjoni ta' xhieda kontra Michael Emanuel, il-psikjatra Joe Kassar xiet li l-akkużat ibati minn psikożi, kundizzjoni li ma tħallih xi jgħix ir-realtà. Qal li l-akkużat għamel minn kollox biex ineħħi s-saħħta minn fuq Aġus li skontu kienet qed tikkontrolla s-sitwazzjoni familjari. Huwa xedt li Mary Aġus il-vittma qaltilhom li daħlu lill-akkużat id-dar wara li beda jħabtilhom mal-bieb biex jagħtuh lit-tarbija. Dan minkejja li jumejn qabel il-pulizija ordnatilhom biex jekk jaraħ fil-viċinanzi jirrapportaw l-assa minħabba li aggredihom. Is-surġent Christopher Ellule xiet li wara l-argument il-pulizija xtraw xi affarijiet tal-ikel għat-tfal u pruvaw isibu dar tfal u għalih. Huwa notifika lil Victim Support Unit fih dan il-korp tal-pulizija sabiex jagħtu l-għajnuna meħtieġa lill-vittma, madankollu qal li l-vittma ma weġbitx għas-sejħa. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispettur James Grech mill-Iskwadra tal-Omiċidji u mill-Ispettur Sara Zerafa mid-Distrett. Għall-akkużat qed jidhru l-avukati Michael u Lucio Xriħa.